Il-President ta' Malta George Vella flimkien mal-membri tal-familja Caruana Galizia żar il-post fejn seħħ l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-Bidnija. Dan sar wara numru ta' kuntatti u qbil bejn l-uffiċċju tal-President u l-familja ta' Caruana Galizia mit-3 ta' Settembru l-hawn. Hemmhekk il-President Vella poġġa kuruna ta' fjuri bħala turija ta' soba u kundanna l-att oxxen li ħassat il-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru tal-2017 u bekk jagħti bidu għal fejqan tal-ġerħa gravi u traumatika li minna għadda u għadu qed jgħaddi l-pajjiż. Intant il-familja Caruana Galizia leqet b'mod pożittiv dan il-ġest u deskrivitu bħala rikonoxximent mill-istat lejn il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia u turija tal-fat li jeħtieġ tinġar responsabilta. Il-familja tibqa' titlob biex l-istat jimxi ma' rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta sabiex verament tirritorna s-saltna ta' dritt f'pajjiżna, tintem l-impunità u ġurnalisti jkunu protetti.